Eżis ħbieb merħba għal darb'oħra fir-Rescue Center tagħna. Mela, kif qegħdin tinnutaw għamilna rinnovazzjoni żgħira biex ikollna postijiet differenti fejn aħna nkunu nistgħu nurukom ix-xogħlijiet li ħankunu qegħdin nagħmlu. Grazzi tal-feedback kollu li qegħdin ittuna, napprezza ħafna il-kummenti tagħkom u anke suġġerimenti jew mistoqsijiet li għandkom fuq ix-xogħol li aħna qegħdin nurukom waqt dawn il-programmi. X'ħankunu qegħdin nagħmlu llum? Illum għandna din il-bozza. Uħud minnkom speċjalment dawk li huma dilettanti tal-Gun Hotel jew inkella tal-istatwi japprezzaw ħafna xogħol bħal din. Issa, din hija antika ħafna, sfortunatament kellha ftit ħsarat u l-ħsarat qegħdin hawn nisfel, il-ħġieġa inkisra ftit, mandra biex inkunu qegħdin ngħidu kollox, għax fejn kienet ħadet ħafna trab u żebat u ħmiġ. U din hija l-bażi tagħha. Ħanżommu l-bażi tagħha kif inhi li ħanamlu ħantuhom tindifa tajba kemm il-ħġieġa u kemm din l-injama ħanixkatlawha u mbagħad ser nisbawha. Li ħajkun qed jiġri wkoll biex nagħtu fejn il-kisra ħanużaw din il-mold biex tagħti fejn l-imkisser ħanwaħluha fuq in-naħa ta' barra u ħanaqtaw minnha biex tiġi kemm jista' jkun toqgħod ma' fejn hemm il-qasma biex titatta kemm jista' jkun u wkoll tibqa' ċatta. Ġifieri daħ tkun qegħdin taraw il-proċess illum li aħna ħankunu qegħdin nagħmlu. U mbagħad id-darba li jmiss ħankunu qegħdin nagħmlu xi ħaġa oriġinali ġo fiha biex intom ikolkom anke idejat differenti ta' x'tistgħu tpoġġu ġo bozza, speċjalment jekk intom qegħdin b'xi mod tirriċiklawha jew f'dal-każ qegħdin terġgħu tużawha, il-kelma li nħobbu nużawha aħna hija reloving, allura tkunu tistgħu tieħdu dawn l-idejat. Mela, aħna ħanitilqu ħanibdew l-ewwel bit-tindif u bl-ixkatlar u biż-żeba tal-bażi. Tlaqna. Ħanurikom dal-waqt li għamilna l-istina il-bażi bl-iswed għajna d-dejn taħt kollox u għamilna wkoll din il-forma li tajnija l-iswed issa qabel ma nsaħnuha. Li ħanamlu issa ħantuha ftit kulur debini kemm fuqha u kemm fuq it-tarf taw barra tal-plattin biex ikonna din il-forma lesta biex meta naqtawha ikonna kemm inwaħluha. Mela, tlaqna ħanurikom il-proċess.
Kif qegħdin taraw hawnhekk l-ewwel fażi u l-ewwel biċċa xogħol kbira hija lesta. Fadlilha biex tinxef, il-forma għada qed tieħu l-qagħda, allura rridu nqogħdu nżommu għall-ħin kollu. Ħanurikom x'għamilna hawnhekk. Mela, hawnhekk din il-forma li rajtuni nisbuħ li qiegħda isfel waħħannija mal-ħġieġ fejn kellna l-imkisser. Għada qed tinxef kif għattilkom, jiġifieri noqogħdu nżommu it-trufijiet b'subajna, eċċetera. Li għamilna f'ħin minnhom tajna iż-żejjed li kien ħajkollha, li kien jagħti xi ftit jew l-isfel u kien ħajtellef mix-xogħol mill-qagħda tagħha. X'għamilna wara li saħħanna l-forma tajniha imma ma ħlejnijiex u użajniha fuq wara kif qegħdin taraw hawnhekk fuq ġewwa biex tinforza il-ħġieġa mal-forma ta' quddiem. Fil-fatt, ara, tant da friska li nqalatilna l-ewwel waħda se nerġgħu nirranġawha u intom tistgħu tgawdu l-ewwel proċess li għamilna ta' din il-bozza tal-ħġieġ mingħajr ma armejnija għadna attenti kif innatfuha fil-fatt tfadlilha ftit tindif ieħor imma dak jista' jsir wara li dan il-proċess ikun sar ma fadalli xejn iktar ħlief nurikom din il-biċċa xogħol li lestejna llum sakemm nerġgħu niltaqgħu id-darba li jmiss. See you. Ciao ciao.